Bosta persuni attendew għall-attività organizzata fiċ-Ċentru Nazzjonali tad-Demm waqt attività tal-Għoti tad-Demm. L-attività bdiet fit-8 ta' filgħodu u baqgħet sejra sa 3 ta' wara nofsinhar. One News tkellem ma' xi persuni li ddeċidew li jmorru jagħtu d-demm fejn fosthom kien hemm min ta' d-demm għall-ewwel darba u oħrajn li jagħtu d-demm aktar spiss. L-ewwel esperjenza tiegħek li qed tagħti d-demm? Din hija ħafna drabi ta' kull 4 xhur. Wara kull 4 xhur dejjem nagħti. Inħossu wara d-dmir tiegħi li nagħti. Kull min jista' jgħin. Nissuġġerilu li jgħin. Nagħti ħafna. Ili fuq xi 5 snin 4 nagħti. L-ewwel darba tiegħek li ġejta tid-demm? Mhux l-ewwel darba, ma ili ħafna ma niġi u għad illum niġi u nipprova nagħti. Jennifer Cornthwaite hija mara li għandha demm rari ħafna u llum hija wkoll marret tagħti d-demm. Well, donating blood is extremely important. I mean, 1 unit of blood saves 3 lives. I mean, for me personally, I have a very, very rare blood type. 0.04% of the world have it. So the more blood which comes into Malta, the more can be checked and given to people who are in need. Il-President tal-Għaqda Donaturi tad-Demm, Philip Kirkop, saħaq fuq l-importanza li wieħed jagħti d-demm. Daw id-donaturi tad-demm li qed jagħtu llum huwa ġest nobbli ħafna li tagħti xi ħaġa minn ġismek għal ħadd ieħor. Jalla ma tkunx l-ewwel u l-aħħar li jiġu jagħtu d-demm, l-appell huwa biex jagħtu b'mod regolari ħalli inqas ikun hawn dewmien u anke ikun hawn iktar nies li jagħtu b'mod regolari kull 3 xhur jew kull 4 xhur. U rridu nfakru l-importanza li nagħtu d-demm għaliex hawn nies li għandhom ħafna demm ħafna rari. Dawk li taw id-demm kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-kantant Gianluca Bezzina li ftit tal-ġimgħa oħra se jirrappreżenta lil Malta fit-58 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest bid-diska Tomorrow. Gianluca tkellem ma' One News dwar l-aħħar preparamenti qabel iħalli pajjiżna fit-triqtu lejn l-Iżvezja. Bħalissa full-on, ħin kollu jew rehearsals, jew meetings, jew niltaqgħu ma' min ħajħossib l-staging u ħwejjeġ u x'nafjien. Kull jum biżi immens, fil-fatt kelli nieqaf mix-xogħol issa biex nkun full-time Eurovision għal-ftit l-aħħar ftit ġimgħat. Nitilqu nhar fis-7th, nhar it-tlieta mhux li ġejta wara. Allura ma tantx baqa' prattikament issa l-aħħar ftit preparamenti. Din is-sena l-Eurovision se jsir fil-Malmo Arena f'Malmo fl-Iżvezja wara li Loren rebħet il-festival tas-sena li għaddiet bil-kanzunetta Euphoria. Is-semifinali din is-sena se jsiru fl-14 u 16 ta' Mejju li ġej qabel il-finali nhar is-Sibt 18 ta' Mejju. Il-kantant Malti se jkanta fis-semifinali tal-ħamis 16 ta' Mejju. One News staqsa xi nies preżenti fiċ-ċentru tal-Għoti tad-Demm x'jidrilhom mid-diska ta' Gianluca u dwar iċ-ċansijiet li d-diska Tomorrow tikkwalifika għall-finali. Jiddependi hu jekk jivvutaw għall-ġirien is-soltu. Jekk jivvutaw skont id-diska naħseb għandna niġu minn tal-ewwel. Ħafna tajjeb toġobni. Anke tfali kantaw ġieri. Kif taħseb li ħammorru bid-diska Tomorrow fil-Eurovision? Tajjeb. Toġbok inti? Eħe. U inti? Toġobni wkoll. Tafut kantawna biċċa? She's like tomorrow, she's always one day away. One day away, one day away. All the time she slips away, slowly and so far. It's time to follow her tomorrow. Oh, oh. Preżenti għal din l-attività fejn anke kien fost dawk li taw id-demm kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia.